ċifri pubblikati mill-Eurostat juru li bħala medja fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-pajjiżi taż-żona euro kibru binqas minn punt wieħed perċentwali. Dan ifisser kważi 4 darbit inqas mir-rata imbassra l-ekonomija Maltija. Il-Bank Ċentrali qed jantiċipa li din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber bi 3.7% filwaqt li s-sena d-dieħla mistenni li t-tkabbir jimmodera għal 3.6% fl-2024 u fl-2025. Skont il-Bank Ċentrali, l-ekonomija ta' Malta xorta se tkun sostnuta kemm id-domanda domestika qawwija u kemm minn irkupru fit-turiżmu li huwa fost l-aqwa kif ukoll esportazzjoni tajba. L-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija qed iżżomm l-inflazzjoni ta' pajjiżna relattivament baxxa. Il-politika li hija tal-Gvern qed tkompli ssostni l-kompetittività ta' pajjiżna waqt li qed twassal ukoll għal konsum privat sostnut. Minkejja l-pandemija l-familji Maltin xorta waħda irnexxielhom ifadlu. Dan qed iwassal biex il-familji Maltin qed ikomplu jikkonsmaw brata għolja. Dan hu riżultat tal-politika li hija tal-Gvern Malti biex kien ta' sostenn u appoġġ kontinwu għal familji fis-snin li kienu ta' sfida għal kulħadd. Barra minn dan in-negozji Maltin mistennija li jkomplu jkabru l-operat tagħhom. L-istess rapport ibassar li s-sena d-dieħla u ta' wara se jkun hemm żieda fl-investiment privat. Dan mistenni li jkun sostnut ukoll minn spiża kapitali sostanzjali min-naħa tal-Gvern minħabba l-investimenti minn fondi Ewropej bħal tal-pjan tal-kupru u reżiljenza. L-irkupru ekonomiku se jwassal biex id-deficit tal-Gvern mistenni ikompli jonqos gradwalment filwaqt li d-dejn nazzjonali se jibqa' ferm taħt is-60%. Il-Bank Ċentrali ħass li kellu jtejjeb id-tbassir tiegħu għall-andament fiskali meta mqabbel ma' tbassir ta' qabel. Il-Bank Ċentrali qed ibassar ukoll li l-inflazzjoni mistennija tibda tonqos din is-sena u sal-2025 iż-żieda fil-prezzijiet bl-imnut mistennija li tkun qrib 2%. Il-ħidma tal-Gvern Malti li jkompli jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għal familji u għan negozji Maltin u għawċin qed tħalli l-effett pożittiv tagħha.